Il-flus tal-Unjoni Ewropea li kiseb pajjiżna għandhom jintużaw biex jissaħħu n-negozji żgħar u jiżdied ix-xogħol. Hekk stqarr il-Prim Ministru Lorenz Gonzi meta l-ħamis indirizza laqgħa taħt it-tinda fil-Gargur fejn kien qed wieġeb domandi li sarulu mill-attriċi Céline Paris. Hawnhekk il-Prim Ministru għamel referenza għall-1128 miljun euro li ġabet Malta mill-Ewropa. Rridu nagħmlu il-commitment tagħna issa r-rabta tagħna biex dal-1128 miljun joħorġu mill-kaxxun u jintefqu għandkom business żgħir malaj kemm jista' jkun ħalli l-ekonomija tagħna narawha tkompli tikber il-qudiem u tikber u tiżviluppa u tħaddem iktar nies. Fil-Gargur il-Prim Ministru wassal ukoll appell indirizzat lil first time voters. Ftakru li fin-nos fid-9 ta' Marzu sa tiddeċidu l-5 snin li ġejjin fidej min se tafdaw il-karriera tagħkom. Afdaw il-karriera fidejn il-Partit Nazzjonalista għal ġid ta' pajjiżna. Waqt din il-laqgħa l-Prim Ministru tkellem dwar il-proposta tan-night tariff u kif din se tkun ta' benefiċċju għas-self-employed. Proposta li hija totalment differenti minn dik tal-Labor u li bil-pjan tiegħu se jispiċċaw jiżdiedu l-kontijiet tad-dawl. Tqajjem ukoll il-punt li f'pajjiżna hemm bżonn liġi illi titratta l-bżonnijiet ta' transgender. Din, sostna Lorenz Gonzi, għandha tkun ukoll indirizzata f'leġislatura ġdida. Sadantant fil-Gargur saru ukoll interventi minn żewġ żgħażagħ. Massimiliana De Martino li hija għalliema u involuta fil-qasam tal-volontarjat faħret l-avvanzi kbar li saru fl-aħħar snin fil-qasam edukattiv. Fil-waqt li Adriana Magro li hija studenta universitarja irringrazzjat lill Prim Ministru għall-għajnuna kbira li jingħataw l-istudenti permezz tal-istipendju u l-Smart Card.